Il-ġurnata tajba u grazzi tal-li ġejtu. Illum ġie publikat partijiet mill-inkjesta maġisterjali li ntalbet tistabbilixxi numru ta' fatti wara allegazzjonijiet li kienu saru mill-blogger Daphne Caruana Galizia illi s-Sinjura Michelle Muscat hija s-sit ta' Grant u l-Prim Ministru jew membri tal-familja tiegħu jew politically exposed persons oħra setgħu kienu involuti f'xi forma ta' korruzzjoni jew ħasil ta' flus jew transazzjonijiet finanzjarji suspetti provenjenti minn kontijiet ta' PEPs mill-Azerbajġan u dan trami ta' kontijiet fil-Pilatus Bank. Nitolbu l-ewwel ħaġa illi rapport jiġi pubblikat fl-intir tiegħu. Ir-rapport kollu sħiħ. Aħna nibqgħu nsostnu l-pożizzjoni li ħadna l-bieraħ illi r-rapport tal-inkjesta maġisterjali għandu jiġi ippubblikat fl-interità tiegħu. Naċċettaw ir-riżultat tal-inkjesta, aħna naċċettaw ir-riżultat tal-inkjesta għaliex kellna u għatanna fiduċja fl-istituzzjonijiet ġudizzjarji fil-qorti. Nemmen biss fil-verità tal-fatti. Kif dejjem jien li nemmen fil-verità tal-fatti u konsistentement ma' dak li għad fil-passat, hekk qed nagħmel għal darb'oħra llum. Dan ir-rapport jeżonera lil Prim Ministru li għandu kont personali il-Panama imma mhux lil dawk ta' madwaru. Fil-watt illi dan ir-rapport jeżonera l-Prim Ministru lil familja tiegħu li huma s-sidien tal-kumpanija fil-Panama, l-eqreb nies tiegħu inqabdu fil-fatt li kellhom kumpaniji moħbija fil-Panama, kumpaniji li nafu x'isimhom Henville u Tilgate. Tal-anqas hawn il-Prim Ministru jaf illi għandu responsabilità politika li hu sal-lum għadu ma ġarx. Nafu li għad hemm ħafna mistoqsijiet li għadhom ma ġewx imwieġba. Ovvjament nistennew ukoll ir-riżultanza tal-pubblikazzjoni tar-rapport fl-intir tiegħu u jista' jkun illi hemm naraw xi fatti oħrajn risaljenti. F'dan il-kontest ukoll għax kif nafu li din kienet parti integra minn dak li l-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni li għaddiet għamilha bħala tiegħu. U allura jiena illum iktar kmieni tlabt il Simon Busuttil biex b'effett immedjat iġorru r-responsabilità politika wkoll tad-deċiżjonijiet politiċi tiegħu u jissospendi ruħu mill-grupp parlamentari biex ikollu ċans jiffoka fuq l-inkjesti li fetaħ huwa stess u li s'issa mhumiex konklużi biex hawnhekk ukoll toħroġ il-verità kollha. Sadattant qiegħed b'effett immedjat inneħħi lil Simon Busuttil mill-kariga ta' Shadow Minister dwar governanza tajba li ma' kariga temporanjament qed nassumiha jien personalment. Dan qed nagħmlu għaliex il-verità u l-ġlieda kontra l-korruzzjoni huma prinċipji tant eżis għalina li m'għandna nħallu xejn li jxekkilhom. Il-kredibilità tal-partit f'din il-ġlieda trid tibqa' intatta. Ħadd mhu ikbar mill-partit, ħadd mhuwa ikbar mill-verità, ħadd mhuwa ikbar minn pajjiżna. Grazzi ħafna.